Il-Ministru Miriam Dalli beqgħet ma ta' tebda assigurazzjoni l Maltin u l-Awċin mhux se jesperjenzaw tuħt dawn fil-ġimgħat li ġejjin. Waqt dibattitu fil-programm Extra Miriam Dalli nfexxiet f'attakk partiġjan wara l-ieħor, iżda fl-ebda ħin ma tat garanzija lil poplu mhux se jerġa' jispiċċa fi kriżi nazzjonali, iżda qalet biss se taħdem pass maġġen. Kif se taċċerta n-nies issa u jda fi żewġ minuti? L-Elena Malta se tagħmel xogħla u se timplementa dis-sistema ta' distribuzzjoni li ma jkollniex problema. Mhux kwistjoni li wieħed ma jbaxxix rasu, kwistjoni li wieħed jieħu responsabilità. Min-naħa tiegħu id-deputat nazzjonalista Mark Antony Sammut qal li l-Gvern ivvinta 100,000 skuża dwar din il-kriżi, skużi li fir-realtà ma waslux għal tuħ fil-provvista tal-elettriku. Dan hekk kif issa li għaddit il-mewġa ta' sħana diversi lokalitajiet komplew jesperjenzaw tuħ tad-dawl. Bl-ironija tkun li waqt dan id-dibattitu stess inqata' d-dawl f'diversi lokalitajiet. Inti wara li ħroq dil-kriżi ġibtilna 1100 skuża u bisħana fit-toroq u bittibdil fil-klima. Meta raġuni kollha kienet. Meta raġuni kollha kienet li ħloqtu mudell ekonomiku li ma kontux kapaċi Issa jiena għamiltek mistoqsija. Mark Antony Sammut sostna din il-kriżi ilha snin ġejja għaliex il-Gvern Laburista fl-aħħar 10 snin m'għamilx investiment sabiex in-netwerk illaħħaq għaż-żieda fid-domanda tal-elettriku kaġun tal-isplużjoni fil-popolazzjoni. Il-netwerk mhuwiex jiflaħ, ilna nafu wkoll. Inti taf kemm kien hemm rapport is-sena l-oħra biss ta' nies ibatu minn voltaġġ baxx jew minn voltaġġ instabbli. 4,800 daqs 13 rapport kull jum ta' konsumaturi jilmentaw mal-Elena Malta illi fiż-żona tagħhom in-netwerk mhux qitihom is-servizz li huma għandhom bżonn. Daw kollha kienu tarbit tal-għajnuna tan-netwerk tas-sistema tad-distribuzzjoni. U din mhux sitwazzjoni li bdiet issa, din sitwazzjoni li ilha ġejja għax is-sistema ġiet traskurata. Wara din il-kriżi nazzjonali, kollox qed jindika lil Ministru Miriam Dalli mhux se tagħmel apoloġija mal-familji milquta. Istennejt li almenu il-Ministru tal-Għodu tiġi u almenu jekk ma kellix id-diċenza tirriżenja quddiem dan il-falliment nazzjonali, quddiem din il-kriżi nazzjonali illi ġiet iwa frott l-inkompetenza, frott in-nuqqas ta' pjanar u frott il-korruzzjoni tul dan l-10 snin fl-enerġija, tal-inqas stennejt li ma dawn in-nies tagħmel apoloġija, però le, il-Ministru ċitaw tgħid li qisu dik kienet xi ħaġa illi fejn isiru l-heat waves hija normali li kważi di tort ta' sħana, li kważi tort ta' tibdil fil-klima. Anzi ftit qabel Spajn Malta jgħidu li din tort tal-Gvern ta' Lorenz Gonzi. Qisu l-Gvern Nazzjonalista kellu jaħseb għall-isplużjoni fil-popolazzjoni illi ħoloq il-mudell ekonomiku tagħhom. Intant meta l-Ministru Miriam Dalli kienet mistoqsija dwar x'kumpens se jingħata lil dawk in-nies li qattaw sigħat sħaħ bla dawl, hija ħarbet milli twieġeb fil-waqt li ma qalitx min se joħroġ dan il-kumpens. Min se joħorġu l-Gvern jew l-Elena Malta? Ħanoħorġu kumpens għan-nies. Il-Gvern jew l-Elena Malta? Ħanoħorġu kumpens għan-nies u għall-business. Il-Gvern jew l-Elena Malta? Anke mill-Prim Ministru. Il-Gvern jew l-Elena Malta? U dak se jsir. Ix-Xandra Electric li għandhom 30% ħajħorġu sejhom. Jew dawk għal-profitti. Giulia Falzon għal Net News.